Joseph Scicluna nżamm arrestat wara li tressaq l-qorti akkużat bl-attentat ta' qtil ta' Mark Farrugia. Scicluna ta' 53 sena minn Haddingli qed jaffaċċja akkużi li prova joqtol lil dak li xi żmien qabel kien xied kontrih f'każ separat. Jidher li kien dan li wassal biex l-argument li beda l-erba' filgħodu eskala tant. Mill-ewwel provi li tressqu quddiem il-qorti jirriżulta li fl-argument kmieni filgħodu l-akkużat daħal fil-proprjetà tal-vittma, ħadlu arma regolari u spara fuqhom. Dan wassal biex Farrugia li għandu 43 sena sofra feriti gravi f'sidru u wiċċu. Minkejja li mar min jeddu fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta instab li jinsab fil-periklu tal-mewt. Fil-qorti kien hemm xjeni kommoventi meta l-maġistrat ċaħad il-libertà proviżorja minkejja l-argumenti tad-difiża li r-raġel għandu kondotta nadifa. Madankollu l-qorti nnotati li l-akkużat u l-vittma jgħixu fl-istess raħal u l-koll għandhom id-delizzju tal-kaċċa. Fid-dawl ta' dan hemm il-biża li jiġu avviċinati xi xhieda li huma ħbieb komuni taż-żewġ partijiet. Waqt li ngħatat is-sentenza quddiem awla mimlija qraba tal-akkużat, il-qorti talbet lill-prosekuzzjoni biex ix-xhieda jitressqu malajr kemm jista' jkun. Pulizija żagħżugħ ta' 24 sena nstab ħatil 4 snin ilu fl-imqabba tajjar u qatel sewwieq ta' mutur. Jean-Claude Manjon instab ħati ta' qtil involontarju u ngħata sentenza sospiża. Il-vittma ta' dan l-inċident kien Clive Brinkat ta' 32 sena. Il-qorti kienet preseduta mill-maġistrat Doreen Clark.